Il-kumpanija Malta Dairy Products żvelat kif mit-28 ta' Jannar il-pubbliku se jkun jista' jixtri prodott ġdid tal-ħalib tal-benna. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-fatt tħabbar kif issa l-familji Maltin u Għawċin ser ikollhom l-għażla li jixtru ħalib imsaħħaħ bil-vitamina D. Dan il-ħalib ser ikun f'kartuna safra li tiddistingwih mit-tipi ta' ħalib differenti li toffri din il-kumpanija. Il-professur Susan Piscopo spjegat li l-vitamina D tgħin fl-immunità tal-bniedem. Il-vitamina D hija importanti ħafna tul il-ħajja kollha, jiġri kemm tfal biex jibnu għadam b'saħħithom, imma anke fl-adulti u fl-anzjani. U fl-anzjani partikolarment importanti li jkollhom dawk l-għadam b'saħħithom, il-muskoli jaħdem tajjeb biex jevitaw affarijiet bħal waqgħat u jekk forsi jaqgħu jew jaħbtu l-għadam ikunu b'saħħithom biżżejjed li ma jinkisrux mal-ewwel. Il-kap eżekuttiv tal-KPH Group li inkorpora fih lil Malta Dairy Products spjega kif dan il-ħalib se jkun jista' jinxtara b'5 mill-kartuna. Dan il-prodott ħajibda minn għada ikun fil-minet ta' Malta u kemm Tawdex u l-prezz rikomandat tiegħu ħajkun ta' €1 u 5 cents, 5 ċentesmi.